Skoperta li ċaqalqet id-dinja tal-arkeoloġija u tal-fidi. Bejn il-minus 1946 u l-minus 1956, fl-erin qrib il-Baħar il-Mejjet, teżor li ma jistax jiġi stmat ġie għad-dawl. X'taħseb li sabu dawn l-arkeologi? X'sigriti kienu moħbija f'dawn l-erin antiki? Il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet, kif saru magħrufa, ma kinux biss biċċiet karta. Kienu testi antiki tieqa vera fuq il-passat li ġabuna lura fi żmien tat-tieni tempju. Tista' timmaġina x'effett kellha din l-iskoperta. Għal mijiet ta' snin, l-istudjużi u n-nies ta' fidi kienu jistaqsu kif kienu t-testi oriġinali tal-Bibbja. Dak li naqraw illum huwa tassew dak li nkiteb eluf ta' snin ilu. U mbagħad, qisu rigal mis-sema, dawn il-manuskritti ħarġu mid-deżert, lesti biex iwieġbu ħafna mill-mistoqsijiet tagħna. Imma x'għidulna eżatt dawn il-manuskritti? U kif nistgħu nkunu żguri li huma awtentiċi? Dan iwassalna għal vjaġġ saħansitra iktar tal-għaġeb. Imma kif nistgħu nkunu ċerti mill-età ta' dawn il-manuskritti? Hawn tidħol ix-xjenza. Aħseb li għandna f'idejna testi antiki, imma rridu nkunu nafu eżatt minn liema żmien huma. Qisu qed tipprova ssib l-età ta' siġra li għandha mijiet ta' snin, iżda ħafna iktar kumpless. Ix-xjentisti ma għadux lura. Użaw tekniki avvanzati bħad-datazzjoni bir-radiokarbonu. Qatt smajt biha? Hija metodu tal-għaġeb li janalizza l-ammont ta' karbonju minus 14 preżenti f'materjali organiċi. Iżda ma waqfux hemm. Għamlu wkoll analiżi paleografika bir-reqqa, jistudjaw kull sinjal, kull dawra tal-ittri antiki. U xurew dawn l-analiżi? Il-biċċa l-kbira tal-manuskritti ara x'ġara imorru lura l-aħħar żewġ sekli qabel Kristu u l-ewwel seklu wara Kristu. Qed nitkellmu fuq testi li għandhom iktar minn 2000 sena. Aħseb ftit kemm hu importanti dan. Dawn il-manuskritti nkitbu fi żmien qrib il-ġrajiet deskritti fit-Testament il-Ġdid. Uħud minnhom setgħu saħansitra kienu kontemporanji ma' Ġesu Kristu. Immaġina l-impatt ta' din l-iskoperta fuq l-istudjużi tal-Bibbja u tal-istorja antika. Imma xi fisser dan għalina illum? Qisu sibna kaxxa ta' żmien li preservat il-kliem u l-ħsibijiet ta' nies li għexu eluf ta' snin ilu. Hija konnessjoni diretta mal-passat tagħna, mal-eruq tal-fidi u l-kultura tagħna. U maħniex nitkellmu biss fuq testi jew tnejn. Il-ġabra tal-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet hija kbira u varjata. Tinkludi testi bibliċi iva, imma wkoll dokumenti oħra li jagħtuna ħarsa usa tal-ħajja u l-ħsibijiet ta' dak iż-żmien. Quddiem dan kollu iqumu mistoqsijiet ġodda. Kif jitqablu dawn it-testi antiki mal-verżjonijiet tal-Bibbja li nafu llum? Insibu differenzi kbar. Jew b'sorpriża, it-testi baqgħu kważi l-istess tul iż-żminijiet. It-tweġibiet għal dawn il-mistoqsijiet se jwassluna għal skoperti saħansitra iktar tal-għaġeb. Il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet mhumiex biss testi antiki kwalunkwe. Fil-fatt, huma l-eqdem kopji magħrufa ta' testi bibliċi. Qabel din l-iskoperta, l-istudjużi tal-Bibbja kellhom joqogħdu fuq manuskritti ħafna iktar riċenti. Kien qisu qed tipprova tifhem l-istorja minn mera mċajpra. Imma issa qisu msaħna dik il-mera u qed nuru stampa ħafna iktar ċara tal-passat. Biex nifhmu kemm hi kbira din l-iskoperta, il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet ġabuna lura fi żmien b'1000 sena. Iva, 1000 sena. Qisu nistgħu mmorru lura fi żmien u naqraw il-Bibbja kif kienet tinqara 2000 sena ilu. Imma xi fisser dan fil-prattika? Ara, aħseb li qed tipprova tifhem messaġġ importanti li reġa' nkiteb bosta drabi matul iż-żminijiet. Iktar ma tersaq qrib il-messaġġ oriġinali, iktar tista' tkun ċert li fimt sewwa t-tifsira tiegħu. U maħniex nitkellmu fuq biċċiet żgħar jew siltiet waħedhom. Il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet jinkludu partijiet kbar ta' kotba bibliċi. Qisu sibna librerija antika imħarsa b'miraklu tul l-eluf ta' snin. Din l-iskoperta fetħet possibiltajiet ġodda għall-istudjużi tal-Bibbja. Issa jistgħu jqabblu dawn it-testi antiki mal-verżjonijiet l-iktar riċenti biex jifhmu aħjar l-oriġini u l-iżvilupp tat-testi mqazza. Qisu għandek parnuċċali ġdid biex taqra ktieb li diġà taf. F'daqqa waħda, dettalji li qabel ma kontx tinduna bihom isiru ċari. Imma dawn it-testi antiki huma tassew daqshekk simili għall-Bibbja li nafu llum. Jew sibna differenzi kbar. U jekk hemm differenzi, xejdulna dawn dwar l-istorja tal-Bibbja u kif waslet għandna tul iż-żminijiet. Meta l-istudjużi bdew jeżaminaw fil-font il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet, baqgħu bħalhom miftuħ.
Meta qablu dawn it-testi antiki ma' verżjonijiet iktar riċenti tal-Bibja, skoprew xi ħaġa straordinarja. Ħanitkellmu speċifikament dwar ir-romblu ta' Isajja, waħda mill-iskoperti l-iktar notevoli fost il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet. Dan ir-romblu, li fih it-test sħiħ tal-Ktieb ta' Isajja, huwa teżor li ma jistax jiġi stmat tal-istudjużi tal-Bibja. U meta qabluh ma' testi ta' wara, x'taħsbu li sabu? Ix-xejb kien tal-għaġeb, 95% tat-test kien identiku. Aħseb ftit, wara iktar minn 1000 sena ta' kopji u traduzzjonijiet, it-test baqa' kważi l-istess. Qisu żmien waqaf u ħares il-kliem antik bi preċiżjoni li bil-kemm tista' temmen. Imma xi fisser dan għalina? Ara, qisu sibna l-prova li l-Bibja li naqraw illum hija tassew fidila ħafna għat-testi oriġinali. Qisu skoprejt l-istorja li smajt minn meta kont tifel li għaddiet minn ġenerazzjoni għal oħra baqgħet kważi l-istess tul iż-żminijiet. Aħseb xi fisser dan għal fidi ta' miljuni ta' nies madwar id-dinja. Għal ħafna din l-iskoperta jikkonferma qawwija tal-awtentiċità u l-affidabbiltà tal-iskrittura. Qisu nistgħu nisimgħu l-kliem tal-profeti jitried matul l-eluf ta' snin jasal għandna kważi mingħajr bidliet. Imma qed tistaqsi u l-5% ta' differenza. X'għidulna dawn? Ara, dawn id-differenzi żgħar huma l-iktar differenzi fl-ortografija jew fil-grammatika mingħajr ma jbidlu wisq it-tifsira tat-test. Qisu qed naqraw edizzjonijiet differenti tal-istess ktieb. Il-kontenut jibqa' l-istess, imma jista' jkun hemm xi differenzi żgħar fil-mod kif inhu ppreżentat. Din l-iskoperta ġġeqelna naħsbu fil-fond dwar kif it-testi antiki għaddew minn ġenerazzjoni għal oħra. Kif setgħu żammew dan il-livell ta' preċiżjoni tul dak iż-żmien kollu? X'metodi kienu jużaw l-iskribi antiki biex jiżguraw li l-kopji tagħhom kienu fidili? U xejdilna dan dwar kemm kienu importanti dawn it-testi għal komunitajiet li ħarsuhom. Dawn huma mistoqsijiet li għadhom jaffaxxinaw u jħawdu ras l-istudjużi u n-nies ta' fidi sal-lum. Imma l-istorja ma tiqafx hawn. Il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet għad fihom iktar sorpriżi. Tiftakar li semmejna r-romblu ta' Isajja. Dan huwa biss il-ponta tal-iġeberg. Immaġina librerija antika biex kafef mimlija bil-parċmini. Hekk nistgħu naħsbu dwar il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet. M'għandhomx biss ktieb jew tnejn tal-Bibja, imma partijiet minn kważi kull ktieb tat-Tanakh li forsi tafa bħala l-Bibja Ludija. Qed nitkellmu fuq ġabra tassew impressjonanti. Mill-ewwel kotba tat-Toraħ sal-aħħar wieħed tal-Profeti, kważi l-Bibja Ludija kollha hija rappreżentata f'dawn il-manuskritti. Qisu sibna puzzli kbira ħafna biċċiet minn kull rokna tal-istorja Biblika. Imma xi fisser dan għalina llum? Ara, qisu għandna mappa tat-teżor li teħodna dritt tal-oriġini tal-fidi tagħna. Kull biċċa, kull parċmina tagħtina ħarsa lejn id-dinja antika, lejn it-twemmin u l-prattiċità mis-sirjietna spiritwali. U mhux biss it-testi infushom huma importanti. L-eżistenza stess ta' dawn il-manuskritti tgħidilna storja. Storja ta' devozzjoni taħsib bir-reqqa biex jippreservaw il-kliem imqaddes. Aħseb kemm ħadmu jibes l-iskribi antiki jikkupjaw b'attenzjoni kull ittra, kull kelma biex jiżguraw li l-ġenerazzjonijiet tal-futur setgħu jaqraw dawn il-messaġġi. Barra minn hekk, il-firxa ta' dawn il-manuskritti tagħtina dera iktar sħiħa tal-kanoni Bibliku antik. Qisu nistgħu naraw dak il-ħin stess kif il-Bibja li nafu llum ħadet forma. Naraw li ma kotba kienu meqjusa importanti, li ma kienu jinqraw u jiġu studjati, li ma kienu jiġu kkupjati l-iktar ta' spiss. Imma forsi l-mistoqsija l-iktar intriganti għaliex dawn it-testi ġew moħbija fl-għerien. Min qedhom hemm u għaliex? U x'nistgħu nitgħallmu iktar minnhom dwar l-istorja tal-Bibja u tal-poplu Ludi? Dawn huma mistoqsijiet li għadhom jaffaxxinaw l-istudjużi u n-nies ta' fidi u jfakruna li anke wara tant 20 ta' snin ta' studju, il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet għad għandhom sigriti xikxfu. Issa, forsi qed tistaqsi x'għandhom xi jgħidu l-esperti dwar dan kollu. Wara kollox, skoperta ta' din id-daqs żgur ġibdet l-attenzjoni ta' ħafna studjużi magħrufa. U għandek raġun taħseb hekk. Ħanibdew b'Norman Geisler, teologu u filosofu Nisrani magħruf sew. Geisler ma qatx lura milli jgħid li l-manuskritti tal-Baħar il-Mejjet huma prova esterna konvinċenti. Imma prova ta' xiex eżatt. Ara, tal-validità tat-test massoretiku, dak it-test ludi li jintuża bħala bażi għal ħafna mit-traduzzjonijiet moderni tal-Bibja tagħna. U Geisler mhux waħdu f'din l-opinjoni.
Miller Burroughs, studjus Amerikan li kien importanti ħafna fl-ewwel studji tal-manuskritti, mar saħansitra iktar il-bogħod. U wara f'dawn il-parċmini antiki konferma qawwija tal-awtentiċità tal-Bibbja kollha kemm hi. Aħseb ftit x'effett għandhom dawn id-dikjarazzjonijiet. Qisu dawn l-istudjużi qed jgħidulna, ara, għandna hawn evidenza li tista' tmissa bidejk tal-affidabilità tat-testi Bibliċi. Għal ħafna nies ta' fidi dan qisu sibt il-biċċa li kienet nieqsa f'puzzli komplessa. Imma x'jagħmel l-opinjonijiet ta' dawn l-istudjużi daqshekk sinifikanti? Ara, importanti niftakru li qed nitkellmu fuq nies li ddedikaw ħajjithom għall-istudju bir-reqqa ta' dawn it-testi. Ma waslux għal dawn il-konklużjonijiet bħeffa. Kull kelma, kull biċċa ġiet eżaminata bl-ikbar attenzjoni u rigorożità akkademika. U mhux biss qed nikkonfermaw dak li diġà konna nafu. Il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjed jagħtuna wkoll perspettivi ġodda, angoli ġodda biex nifhmu t-testi Bibliċi. Qisu qed inħarsu lejn oġġett li nafu sew, imma taħt dawl kompletament ġdid. Iva, bħal f'kull qasam akkademiku, hemm dibattiti u diskussjonijiet. Mhux l-istudjużi kollha jaqblu fuq kull punt. Imma l-fehma ġenerali hija ċara, il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjed huma skoperta ta' importanza kbira ħafna għall-istudju tal-Bibbja u tal-istorja antika. U dan iwassalna għal mistoqsija intriganti, jekk dawn il-manuskritti jagħtuna ħarsa daqshekk prezzjuża lejn il-passat, x'nistgħu nitgħallmu iktar minnhom? X'sigriti oħra għad għandhom? U kif jistgħu dawn l-iskoperti jinfluwenzaw il-fehma tagħna tal-fidi u l-istorja llum il-ġurnata? Wara 20 ta' snin ta' studju u analiżi, x'inhu l-verdett finali dwar il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjed? Għal ħafna studjużi u nies ta' fidi, l-iskoperta ta' dawn il-manuskritti titqis bħala konferma qawwija tal-preċiżjoni u l-affidabilità ta' kif it-test Bibliku għadda minn seklu għal ieħor. Qisu sibna ħolqa mitlufa li taqgħet il-passat inbiegħet mal-preżent. Għal ġenerazzjonijiet sħaħ, in-nies kienu jistaqsu, il-Bibbja li naqraw illum hija tassew fidila għat-testi oriġinali. Wara tant sekli ta' kopji u traduzzjonijiet, il-messaġġ oriġinali ma ntilifx jew ma ġiex mgħawweġ. Il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjed jagħtuna tweġiba sorprendenti għal dawn il-mistoqsijiet. Ix-xebħ bejn dawn it-testi antiki u l-verżjonijiet l-iktar riċenti tal-Bibbja huwa tassew notevoli. Qisu nistgħu niġbdu linja dritta minn dawk il-parċmini mimlija trabsa l-paġni tal-Bibbji fuq l-ixkafef tagħna. Linja li taqsam eluf ta' snin u żomm l-essenza tal-kliem antik. Imma xi fisser dan għalina illum? Ara, għal ħafna huwa sors ta' faraġġ u serħan il-moħħ. Iċ-ċertezza li l-kliem li jaqraw, is-siltiet li jitgħallmu bl-amment, il-versi li jispirawhom, huma bażikament l-istess li jispiraw in-nies iktar minn 2000 sena ilu. Qisu għandna ħajta li taqgħadna direttament ma' żminijiet Bibliċi. Tassew, importanti niftakru li l-manuskritti tal-Baħar il-Mejjed ma jsolvux il-misteri kollha jew jwieġbu l-mistoqsijiet kollha. Il-fidi wara kollox dejjem se jkollha element ta' misteru. Imma dak li dawn il-manuskritti jagħtuna huwa pedament sod, bażi li tista' tmissa bidejk għal fehma tagħna tat-testi mqazza. Dan il-vjaġġ ta' għarfien u skoperta arkeoloġika jdawwal il-fehma tagħna tal-fidi u l-istorja. Forsi dan il-vjaġġ żera fik iż-żerriegħa tal-kurżità, ix-xewqa li tesplora iktar, li todos iktar fil-fond fil-misteri u l-eġubijiet tat-testi antiki. Din l-istorja ġiegħelna naħsbu dwar il-kelma miktuba tal-għaġeb, dwar id-dedikazzjoni ta' dawk li ħarsu dawn it-testi, u dwar ir-rabta qawwija li għandna mal-passat spiritwali tagħna. Imma ftakru, kull jum ġdid iġib il-possibilità ta' skoperti ġodda, interpretazzjonijiet ġodda, fejn ġdid. Il-manuskritti tal-Baħar il-Mejjed għallmuna li l-passat qatt għandu ħafna xjurina u li t-tfittxija tagħna għall-għarfien u l-fejm hija kontinwa. X'eġubijiet arkeoloġiċi oħra għadhom jistennew li jiġu skoperti, lesti biex jitfgħu dawl ġdid fuq l-istorja u l-fidi tagħna. Jalla r-rivelazzjonijiet li qsamna llum jispirawkom għal kurżità mġedda, xewqa li titgħallmu iktar, li tistaqsu, li tesploraw. Jalla l-erf tal-antiki jdawwal triqatkom. Sal-laqgħa li jmiss tagħna.